Funtani sinkronizzati mal-mużika drammatika fil-Port il-Kbir serqu l-ispettaklu s-sibt fil-għaxija, meta saret edizzjoni oħra tal-Valletta Pageant of the Seas. Taħt ir-raġġi tal-qamar kwinta fuq l-ilmijiet kalmi, dal-avveniment immarka l-bidu ta' sajf sabiħ Mediterranju. Folol inġabru f'xatt il-barrieri biex jaraw l-ispettaklu ta' kull sentejn li issa wasal fil-5 edizzjoni tiegħu mill-meta beda waqt it-tħejjija għal Valletta 2018 meta l-kapitali Maltija kienet il-kapitali Ewropea tal-Kultura. F'din l-edizzjoni tal-Valletta Pageant of the Seas kien hemm l-akbar funtani tal-ilma li qadderu f'Malta, projezzjonijiet fuq iswar tal-Forti Sant'Angelo b'tema ambjentali, spettaklu tal-ob tan-nar sinkronizzat u spettaklu tad-dawl. Bit-tema Save the Seas, jew inkella insalvaw l-pratana fl-isfond ta' teddida ambjentali fl-ibra madwar id-dinja f'dak li għandu x'jaqsam l-aktar mal-plastik u l-microplastic, l-ispettaklu żvolġa madwar narrattiva animata komplementata minn mużika oriġinali flimkien ma' funtani tal-ilma u l-ob tan-nar sinkronizzat. L-avvenimenti bdew fid-9 ta' filgħaxija bi spettaklu li kien jinkludi dajjes tal-pass u dajjes tar-regatta mal-liwa qadlam. Dan kien segwit minn projezzjoni u narrativa animata komplementata mill-mużika oriġinali ta' Cyprien Kassar. L-ispettaklu kompla b'funtana tal-ilma mill-Kumpanija Internazzjonali Aquatic Show, ispirata primarjament minn natura u l-ilma li riflettu l-kultura tal-gżira. Is-serata għalqet bi spettaklu tal-ob tan-nar mill-isbaħ. Il-Valletta Pageant of the Seas ittallet mill-Aġenzija Kulturali għal-Belt Valletta fiħdan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali u bl-appoġġ tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu.